Matul il-jum ittieħed vot dwar jekk il-membri tal-Cabin crew tal-Air Malta jaqblux jew le mal-ftehim ntlaħaq fin-negozjati bejn it-tmexxija tal-linja tal-ajru nazzjonali u l-Unjon tal-Cabin crew. Għal 6 sigħat l-impjegati kienu msejħa jmorru jivvotaw fiżikament u mhux b'mod virtwali sabiex wara ġimgħat sħaħ ta' inċertezza għalissa ħadd ma jitlef xogħlu ġala darba kulħadd ibaxxi rasu għar-rieda tal-Air Malta. Dan ifisser illi jekk il-vot finalment jgħaddi fi żmien illi ġej ħadd ma jkun qed jitlef ħobżu iżda jridu jaqblu ma' numru ta' kundizzjonijiet. Sorsi li tkellmu ma' Net News spjegaw illi l-ħaddiema tal-Cabin crew ġew imqasma f'5 kategoriji skont it-tip ta' kuntratt illi huma marbutin bih mal-Air Malta. Ġie spjegat illi skont il-ftehim l-ar illi ser imorru huma l-full-timers illi ilhom tal-post dawk magħruf aħjar bħala tat-take home pay. Mill-ewwel indikazzjonijiet jidher illi minn medja ta' 33,000 euro fis-sena garantiti issa ser ikollhom jinżlu għal paga ta' 14,000 euro fis-sena u ser ikunu qed jitħallsu apparti tal-vjaġġi illi jagħmlu. Dan ifisser illi l-paga bażika tagħhom ser tkun qed tonqos b'aktar minn 50%. It-tieni kategorija huma dawk il-full-timers illi ġala darba jgħaddi l-vot ser ikunu qed jaħdmu b'reduced hours u bl-istess kundizzjonijiet tal-ewwel kategorija, għalkemm ir-reduced ser ikunu qed jiddaħħlu jaħdmu bħala it-tieni għażla. Tielet kategorija hija magħmula minn ċirka 8 nisa illi jaħdmu bħala full-time reduced hours u qed jitqiesu bħala it-tielet priorità għall-linja tal-ajru. Fil-waqt illi l-aħħar żewġ kategoriji huma magħmula mill-part-timers, l-ewwel kategorija huma magħrufa bħala tal-post li ser ikunu qed jinżammu fuq il-kotba u jingħataw titjira darbtejn fis-sena sabiex ma tiskadilhomx il-liċenzja. Il-part-timers l-oħra huma dawk illi l-kumpanija ma ġedditilhomx il-kuntratt definit tagħhom. Din l-aħħar kategorija hija magħmula minn madwar 150 ħaddiem illi ġala darba jivvotaw favur dan il-ftehim hemm il-possibilità illi l-kuntratt ikun imġeddet għal 5 xhur oħra iżda l-ebda ċertezza illi ser jinżammu. Fil-maġġoranza tagħhom dawn il-ħaddiema allegatament ingħataw l-impjieg fi żmien l-elezzjoni ġenerali tal-2017.